Il-ġlied kontinwu fih dan il-Partit Laburista bejn l-ogħla esponenti fit-tmexxija tal-partit, is-sensiela ta' leakages kif ukoll l-antagonizmu bejn irjuż kbar fil-partit waslu lil Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat biex il-ħadd li għadda kien kostret jirreaġixxi u fil-waqt li jgħid li se jibqa' miexi mal-ħsibijiet tiegħu li jirriżenja jgħid ukoll li madankollu dawk kollha interessati biex jieħdulu postu għalissa m'għandhomx jaġlu. Joseph Muscat bħal qormi l-ħadd li għadda wera ruħu mħasseb bil-ġlied intern fil-Partit Laburista. Bil-ġurnal In-Nazzjon jirrapporta li saħansitra kien hemm canvassers ta' membri parlamentari fuq l-istess distretti elettorali li fil-jiem li għaddew spiċċaw ġew fl-idejn. Sorsi fil-Partit Laburista li tkellmu ma' In-Nazzjon fakru li d-diskors ta' Muscat irid jittieħed fix-xenarju li l-Prim Ministru u inkwetat serjament bl-andament ta' kif qed jiżvolġu l-affarijiet madwaru biġlied dirett jew indirett bejn Chris Fern u ta' madwaru kontra Miriam Dalli u ta' madwara. U evidenti li fit-tmexxija tal-partit attwalment hemm ġlieda qawwija bejn Chris Fern u Miriam Dalli. B'mewġa favur Miriam Dalli u b'diskors li bi Chris Fern bħala lider il-Partit Laburista jerġa' jmur lura fi żmien. Is-sorsi ta' In-Nazzjon żiedu jwissu biex ma jiġix injorat il-fatt li fil-Partit Laburista hemm ukoll tħassib li fil-waqt li l-Prim Ministru qed tinaqqas mill-fiduċja tan-nies, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija bil-mod qed ikabbar il-fiduċja tiegħu fost l-elettorat. Dan anke skont dak li ħareġ minn sħariġ riċenti tal-opinjoni pubblika. Il-ħadd Muscat wera li juskomdu għall-aħħar bl-istejjer li qed ikunu maħruġa internament mill-partit dwar x'qed jiġri f'ċerti kwartieri u kien kostret jgħid li fadallu ħafna xogħol xi jwettaq qabel ma jżarma. Kien fid-dawl ta' dawn iċ-ċirkostanzi li Muscat widdeb lil ta' madwaru biex ma jaġlux jitilqu jiġru fit-tellieqa.